Insellmilkom, illum il-ġimgħa 12 ta' Ġunju. Nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Noffru din il-Quddisa llum għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem fl-aħħar jiem, fosthom persuni ta' età żgħira. Nitolbu għal ġenituri u l-qraba tagħhom biex il-mulej ikun il-faraġġ tagħhom f'dan il-mument diffiċli. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddisa. Dawl ta' kun min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li minnek ġej kull ġid, Fiċ-ċokontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. B'ibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsantam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja ta' Alla. Hemmhekk daħal fl-għar u għadda l-lejl ġo fih. U Alla qallu: Oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemmu jgħaddi l-mulej riħ qawwi b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-mulej, imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bieb l-għar. U fil-ħin jisma' leħen jgħidlu: X'inti tagħmel hawn, Elija? U hu wieġeb: Għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej, Alla tal-eżerċiti, għaliex ulied Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-artari tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu ineħħu l-ħajti. U l-mulej qal lil-Elija: Itlaq u erġa' qbad triqtek lejn id-deżert ta' Damasku. U malli tasal, idlek lil Ħażael bħala sultan ta' Aram. Hekk ukoll lil Ġeħu bin-Nimsi, idilku sultan ta' Iżrael. U lil Eliżew bin Safat ta' qabel Moħela, idilku profeta flokok. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Jien wiċċek infittex mulej. Infittex mulej. Isma' mulej leħen lajta tiegħi. Ħenna lija u weġibni. Ejja, qed f'qalbi fittex il-wiċċu. Jien wiċċek infittex il-mulej. Jien wiċċek infittex mulej. La taħbix wiċċek minni. La twarrabx bil-erra l-qaddej tiegħek, int l-għajnuna tiegħi. Jien wiċċek infittex mulej.
Nemmen li għat nara tieba tal-mulej, fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ, u qawwa qalbek it-tama fil-mulej. Jien wiċċek infittex mulej. Alleluja, alleluja. Iddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu smajtu x'intqal la tagħmilx adulterju. Imma jien ngħidilkom li kull min iħares li mara biex jixtieqha ikun ġamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnek il-leminija jew okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra u armija l-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija hija lik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija l-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat il-martu jkollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jien ngħidilkom li kull min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju u min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tolqotni ħafna f'Ġesu kif meta jkellem lid-dixxipli tiegħu qatt ma jibbaxxi l-istandards għoljin tiegħu. Ma jgħidx ħanwessa' naqra l-komma u nħalli l-affarijiet għaddejjin li ħafna qed jaħsbu hekk. Imma jitkellem ċar u kultant li jgħid ikun ukoll qiebes. U dan hu f'kuntrast ma' dak li nisimgħu aħna kultant il-mentalità li tgħid u din komuni f'ħafna affarijiet isma' u din x'fiha. U mhux ħafna nies jagħmluha din. Hu dak li jsemmi fl-Evanġelju llum l-adulterju. Ġesu ma jgħidx biss l-adulterju huwa ħażin li raġel imur mal-mara ta' ħaddieħor jew mara mar-raġel ta' ħaddieħor. Imma jgħid ukoll jekk inti ikollok ix-xewqa tal-adulterju diġà ħażin. Imur iktar fil-fond Ġesu. U b'xi mod iktar qiebes. Mhux biss li tagħmel imma anki ix-xewqa li għandek f'qalbek li qiegħda tmexxik u għalhekk qed jgħid hemm bżonn li aħna nkunu attenti biex ix-xewqat tagħna ma jiġrux bina. U għalhekk jitkellem dak il-mod radikali meta jgħid jekk idek hija lik okkażjoni ta' dnub qalagħha barra u tfaħħal bot minnek. U l-istess jgħid għall-għajn u l-istess kieku kompla jitkellem dan it-ton kien jgħid l-istess għall-ilsien. Mhux qed jgħid Ġesu li għandna nagħmlu ħsara lil nfusna għax-xejn, imma jgħid hemm bżonn li aħna narfu
dak li hu ħażin neżaminaw lil nfusna biex dak li hu ħażin fina inrażnuh u ma nħallux ix-xewqat ta' qalbna jiġru bina għax jistgħu jagħmlu ħerba. Dal-kliem nafu li huwa prattiku ħafna. Anki l-istess kliem li qal Ġesu fl-Evanġelju. Ġesu qed jgħid: toċ titlajja quddiem il-ħażin, toċ titlajja u taħsibha il għaliex dak li tħoss inkella se jiġri bik. Hu dan li semma Ġesu, inti qed tara xi ħaġa u qed tagħmillek ħsara. Tgħidx ħanistenna 2 minuti forsi tgħaddi u kollox ikun tajjeb. Imma warrab dak li qed jagħmillek ħsara. L-istess, pereżempju, jekk inti tgħid isma' għandidi qed tikolni biex nagħti daqqa ta' ħarta lil xi ħadd li xebbani, rażżan lilek innifsek. L-istess l-insien, jekk inti tgħid tisma' ma tħalli l-insinek itaqtaq jew inkella tibda l-insinek jagħti xi xeba, tagħti xeba l-sin lil xi ħadd. Ġesu jgħid, kif qed jgħidilna Ġesu fi kliem ieħor jgħid ikdem il-sinek. Jaqaf. Għax se tagħmel ħsara u anki lilek innifsek tagħmel ħsara. Meta dak li nħossu fina nħalluh imexxina hu flok inrażżru lil nfusna. U dan li qed jgħid Ġesu li nafu aħna neħtieġu ħafna l-għajnuna tiegħu għax aħna dgħajfin, imma possibbli li aħna inrażżru lil nfusna biex nażlu t-tajjeb. U araw kemm hu possibbli. Araw l-esperjenza li għexna f'dawn l-aħħar ġimgħat. U x'kien l-appell u l-appell floku mill-awtoritajiet tas-saħħa? Kien rażżan lilek innifsek. Iċħad ftit lilek innifsek u allura toqgħod ġewwa meta tixtieq toħroġ. Tixtieq tiltaqa' ma' ħbieb, imma oqgħod ġewwa. U għaliex? Minħabba valur kbir li huwa l-ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja. Għal dak il-valur għandek trażżan lilek innifsek. Għandek tiċħad lilek innifsek. U ma tħallix dak li tħoss imexxik. U da jfisser li nagħmluha aħna din meta hemm meħtieġ. U għalhekk Ġesu jgħid għal valuri li hu isemmilna hemm bżonn li aħna inrażżru lil nfusna. San Pawlu jgħid il-Timotju Alla ma tanix spiritu ta' biża' imma spiritu ta' mħabba, ta' qawwa u ta' rażan. U għalhekk nitolbuh il-mulej biex jagħtina l-grazzja u l-qawwa tiegħu fid-djufija tagħna, jgħinna ma nħallux ix-xewqat ta' qalbna jew dak li jkun hemm f'qalbna jikkmandana u jmexxina, imma narfu inrażżru lil nfusna ħalli nażlu dejjem dak li hu sewwa qudiemu. Irressu issa t-talbit tagħna lil Alla li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Ejma l-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli xxandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tagħtina spiritu ta' rażan biex narfu nixħdu lil nfusna biex naslu dak li hu tajjeb u sewwa quddiemek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet u nitolbu mod speċjali għaż-żgħażagħ u nies ta' età żgħira illi għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha illi jsegwu din il-quddiesa.
anki dawk li qegħdin f'diversi pajjiżi barra minn Malta, fl-Awstralja, fl-Amerika ta' fuq, fl-Amerika kollha, fl-Ewropa, nitolbu għalihom, nitolbu biex il-mulej iberikhom u jagħtihom dejjem dak li jeħtieġu fil-ħajja tagħhom, iżommhom taħt il-ħarsien tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu u għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qed jaqduhom biex tgħinhom fil-qadi tar-responsabbiltajiet tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li huma waħedhom biex ma jħossuhomx iżolati u abbandonati imma jkollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollox fi tjobitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-ardu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollox fi tjobitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Il-għamelej minn idejk il-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għal-Knisja mqabbsam kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa tat-tjieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Jekk sewwa xira. Sewwa xira tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għaliex int biblek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li ħlejaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija u aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fl-ola ta' smawiet. Birek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ngħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll.
għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-ferħ għamin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-kon nitolbuk, għati lina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li xi tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċivik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, saħħaħna mulej bitqarbina li għamilna biex aħna tiegħek ninħallu mill-irbiet ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fi triq tajba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr mill-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u għafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dlubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-rebbieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għere l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tagħna u tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tagħna u tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tagħna u tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla,
itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak li twiet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenna l-rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak li twiet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenna l-rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna ta' ninfen u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misterju ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma nagħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
nikkonsidraw fil-ħames misterju ta' tbatija, meta Sinu Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera wieħ kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, taħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena, urina wara turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missiena li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Khobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mawtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawk dejjem jiddifuhom jisriħu fil-paċi, amen. mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristus smana, Kristu smana, Kristu l-qattab tagħna, Kristu l-qattab tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imazza Marija, itlob għalina, imazza Alla, itlob għalina, imazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-Grazzja t'Alla, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina,
li tisħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-għaġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mira ta' qdosija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midimbin, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġin Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistaruhom Alla li nkunu mejjuni mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu tħolanina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra it-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fuq siqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bleda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu,
Imbirka l-kbira Ommalna Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Parus kas-ismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Qabel intemmu dan il-mument ta' talb infakkarkom li minn għada s-sibt u l-ħadd li ġej ser jibda jiġi ċelebrat il-qudies fil-knejjes bil-preżenza tal-pubbliku. Eżatt wara din ix-xandira tkunu tistgħu taraw b'mod sempliċi x'għandkom tagħmlu biex tieħdu sehem fil-qudiesa. Nistednukom tkunu hemm intom ukoll fil-knejjes għaċ-ċelebrazzjoni tal-qudiesa. Grazzi u nsellmilkom.